Matteos, how do you do? I'm very well. Today. Thanks for coming. Intom all right? You're welcome. Grazzi lilkom. Aħna kif għet telespettaturi mill-ġimgħa l-ġimgħa nkomplu bil-mistoqsijiet, però il-ġimgħa l-oħra bdejna u ma nixtieqx li ovvjament min qed jistennina bit-tarif ma nfakrux. X'għandna nagħmlu biex bħal eżerċizzju bejn wieħed u ieħor tkellimna x'għandna nagħmlu biex nimmotivaw ruħna u biex kif ħanibdew. Però mbagħad issa fejn jidħol l-ikel. Tuhom naqra tips. Sa nagħmlu bdejna bil-breakfast. Iva, eżatt. Mela l-ewwel nett xtaqt inżid naqra ma li konna semmejna x'ma kellniex ħin illi fejtlu kundizzjonijiet mediċi dak li jkun l-aħjar għażla dejjem hija li jitkellem mat-tabib tiegħu u ma nutritionist kwalifikat jew dietitian kwalifikat għad-dieta personali tiegħu. Allura ħa nitkellmu b'mod ġenerali. Illi konna bdejna nsemmu illi l-ewwel nett il-famuż cereal jew il-famuż breakfast, sax kull tip ta' breakfast nistgħu ngħidu hekk. Mhuwiex bil-forsi li jittieħed, jiġifieri hemm sistemi dak li jgħidulhom intermittent fasting illi anke jintuża fit-kliniċi u starijiet l-Ingilterra u l-Amerika anke għat-trattament tal-obeżità fost trattamenti oħrajn. Ġifieri dak li jkun. Nispjegaw fuq għaliex? Mela le hemm ħafna funzjonijiet bħal pereżempju illi meta aħna nagħtu break lil ġisimna milli joqgħod jiddiġestixxi l-ikel, eċetera, diġà inti ħadd tagħmlu aktar effiċjenti. Jiġifieri jekk oġġett ħadmu l-ħin kollu, inti ħadd tagħmlu inqas b'saħħtu jekk nistgħu ngħidu hekk milli kieku tieħ il-break tiegħu bħal moħħna kieku l-ħin kollu naħdmu mhux ħanibqgħu daqshekk produttivi fuq ix-xogħol li kollna bżonn il-break sana. Dika raġuni waħda. Raġuni oħra hija illi l-ġisem meta m'hemmx ikel illi tajnieh ħajmur għax-xaħmijiet u juża lilu jaħraq ix-xaħam bħala enerġija. Allura flok ma aħna nqogħdu niddeppendu dejjem mill-ikel dejjem ġej il-ġuħ u rridu nkomplu niklu ħajnderru lill-ġisem illi jdur għax-xaħam li għandna storjat, allura ħanaħarqu aktar xaħam. U dak tidra għall-ewwel forsi ħadħoss il-ġuħ. Mhux hekk kull bidla hija daqsxejn żmien. U biex ma jbatix daqshekk glider jekk jħoss il-ġuħ f'dawn il-fitmijiet tas-sawm. Prosi tara. Mela, l-ewwel nett nistgħu anke aħna napprofittaw irwieħna u ngħidu jiena ħan nixrob aktar ilma f'dan il-ħin li minix niekol. Għax l-ilma apparti li jaqta' l-ġuħ huwa benefiċċja għal kollox. Għas nispiċċaw ngħidu, tajjeb. Hemm anke l-għażla dak li jkun jew kafe iswed, te iswed. Kont se nsemmi l-kefir għax naf li ħansemmu ħilla. Imma li għalissa kafe iswed jew te iswed, kemm jista' jkun tikka ħalib jew xejn. Però importanti mingħajr zokkor. Tajjeb, daka dal-likwidu kollu ħajjejnek biex tintela aktar, plus illi l-kafe meta neħduh f'ammonti moderati anke ħajjin biex inkomplu naħarqu x-xaħam. Allura ifhimni. M'hemmx għalfejn jkun breakfast, jista' jkun lunch jew dinner, le? Jiġifieri inti għandek perjodu ta' ħin li ħassum qed nitkellmu 8 sigħat, aħna ngħidu breakfast għax inti għandek il-lejl jekk għattu 8 sigħat diġà għandek 8 sigħat irqad, so diġà minn 8 sigħat sawma, mbagħad iżżid 3 sigħat oħra magħhom. Illi tajt il-ċina magħluqa. Mela pereżempju ngħidu aħna. Għalhekk ngħidu breakfast. Ma tista' tieħu breakfast, lunch u mbagħad dinner ma tieħux pereżempju. Eżattament, eżatt. U fil-fatt x'inhi breakfast minn fejn ġejja break the fast. Li inti ma tibqax sajjem. Però fil-verità l-breakfast iktar ma jsir tard aħjar. Tajjeb jew inkella kif tissemmi inti li dak li jkun jgħid ħaniqaf nikol kmieni llejla jiena kilt biżejjed illum ħaniqaf nikol kmieni. U mbagħad iktar ma terġa' ddum ma tikol filgħodu. Jekk tiqaf tikol fil-5, għandek sar 5 ta' filgħodu biex tarġa' tqum u mbagħad forsi jekk tkun fil-5 xaw min iqum fis-7. U diġà għamilt is-sewma tiegħek regolari. Għandek sija ġewwa. U mbagħad tista' tqum u tieħu l-breakfast jekk trid hemmhekk. Jekk trid hemmhekk. Mela ħramlu ċara. Din mhux liġi, din mhux. Imma jrid ikollok window. Jekk ħad tagħmel is-sawma l-aħjar li tagħmel 16-il siegħa is-sum. Jiġifieri 16-il siegħa eżatt, inti tixrob l-ilma jew il-kafe iswed jew it-te iswed u kemm jista' jkun ma tikol xejn. Mela 16-il siegħa is-sum. L-ideali. U fil-ħin li ieħor di importanti ħafna, mhux tikol mill-lanqas, tikol li għandek tikol kif suppost. Il-porzjon tiegħek. Eżatt, jiġifieri jekk in-nutritionist. Eżatt, jekk in-nutritionist tgħidlek li inti għandek bżonn 1200 kalorija u għamlitlek pjan ta' ikel biex tilħaq dawk l-1200 kalorija, l-1200 kollha għandek bżonn tikol. Di mhux kompetizzjoni ta' inqas ma nikol għal-ħajti kollha aktar aħjar. Però mbagħad Matteus, il-moħħ jidra x'inti il-moħħ għandek nagħmlu mod 3 ġimgħat biex jidra t-tejs bas jidra kollox. Inqas ma tieħd sokkor, inqas il-moħħ ikun bilanċat u fukat, so jidra. Issa jekk fl-intermittent fasting jibda jinqata' l-ġuħ. Alla volja ma jkollok ġuħ, għandek tikol.
Mistoqsija tajba, normalment imbagħad għax inti bdejt tiekol, il-ġuħ la btejt beda ġej. Issa skont kemm niekol u skont x'niekol. Jiġifieri jekk jiena l-mod tal-kelma mill xi ħaġa vera żgħira, wara li nistita xi sija sajjem, jien ħanibqa' fil-ġuħ. Ħajbqa' jaqbadni. Għal daqsat ħafna jirrekomandaw hekk, Dulsima. Illi inti tiekol żewġ tikliet daqsxejn kbar fil-ġurnata. Ngħidu mela pereżempju ħadd il-lunch u d-dinner. Għax hekk anke tajda ħafna tnaqqir. Tnaqqir rridu nevitaw. Eżatt ġieli pereżempju nintefa' nara bejnietna. Nieħu tazza kafe u bla marrit ngħid naqqar tajjeb. Tajjeb, u jekk ikun hemm il-dar kollu galletti u gallettini, jiena għalihom ħammur, imma jekk jiena nkun ngħid isma' jiena ħanikol għall-lunch u għad-dinner. Il-bqija ċina magħluqa, ara kemm għandi aktar kontroll tas-sitwazzjoni. Ġifieri tnaqqir nipprovaw nevitaw, għax hemmhekk il-wiring is-sistema tal-moħħ tagħna hija prattika waħda għax imbagħad issib min jgħidlek isma' jien nippreferi l-lunch ma jkunx daqshekk kbir jew id-dinner ma jkunx daqshekk kbir. Pjuttost hija idea tajba li ma jkollniex id-dinner kbir. Ta' Dulsima, għax aħna qabel l-irqat aħjar nagħtu ċans li ġisimna jipproċessa l-ikel. Allora dak li kun jgħid isma' għandi lunch daqsxejn kbir. Ħadd snack wara nofsinhar pereżempju wara l-lunch u mbagħad ħadd dinner daqsxejn iżgħar. Kważi aħjar milli ngħid ħadd lunch daqs dinja u dinner daqs dinja, għax id-dinner daqs dinja jissambat ikollu effett anka fuq l-irqat. Ejja nagħtu tip ta' ikel li nistgħu nikkonsmaw aħna. Prosit ħi. Mela. Aw dak li kelli jgħidulu it burns fat automatikament, le? Jekk tikkonsma. Sa ċertu punt jgħin lill-ġisem biex joħraq aktar xi ħaġa, mela semmejna l-kafe li huwa the number one. Imbagħad, ħafna mill-ħaxix pereżempju u anka ħafna mill-proteini, Dulsima. Mela, jekk ngħidu aħna jiena ħadd 100 gramma laħam jew inkella ħadd 100 gramma aġin, mhumiex ekwivalenti kif jinħarqu fil-ġisem. Mela fil-proċess li aħna kilna, id-diġistejna l-ikel, eċetera, eċetera, dak illi huwa aktar mill-proteini mela laħam abjad, laħam aħmar, ħut, waqt il-proċess diġà biċċa minnu beda jintuża jinħaraq. Waqt illi l-aġin ħafna minnu nistorjawh. Alright? Speċjalment għalina illi ħajjitna hija bil-qiegħda. Peress li aħna ma tantx nagħmlu użu tajjeb minn daw il-karboidrati, carbohydrates li tina l-aġin, ħafna minnu jiġi storjat sfortunatament bħala xaħam. Ma morrux nagħmluh it-toilet kif hawn min jaħseb. Ġifieri meta ġieli mmorru t-toilet u ngħidu tajjeb, kien daqsxejn sostanzjali, ma jkunx għax inti dak li kelli kilt armejtu. Kieku tajjeb. Nistgħu nibdew pereżempju il-lumi li tasar il-lumi, hawn jgħidlek iżidlu l-apple cider vinegar. Huwa tajjeb. Mela, il-ġinġer pereżempju jekk insemmu x'min kollox nisma', inti semmejt li fuq suġġetti pereżempju l-kefir. Il-kefir. Dan ikel naturali. Tajjeb li ġej litteralment mill-leliqi u mis-siċar. Il-kefir għal-benefiċċju tat-telespettaturi jisu yogurt li nixtruh partikolari. Partikolari, mhux yogurt, ma jisu yogurt. U jinxtorob, le? Ekku, min jagħmlu mal-smoothies jagħmel xi taħlita. Jiena nixorbu waħdu u verament joġobni. Prosit, ara għall-mistoqsija tiegħek Dulsima ta' x'laħjar nieklu. Il-ġisem minn dejjem kien magħmul. Il-bniedem, minn dejjem kien magħmul illi pereżempju jitla ma' siġra u jaqta' il-frott. Jiżra xi żerrija u jitla jinnaf ir-ross, il-patata dal-affarijiet. Mela iktar huma qrib in-natura, aktar aħjar. Issa, iktar ma' prodott u x'inhu meta ndawru l-label fuq wara naraw klim tqilu komplikat u ma jispiċċa qatt, aktar fih affarijiet miżjudin jew modifikati. Dak trid tevithom. Kemm jista' jkun? Issa mhux qed ngħidu ħadd xi ħaġa ħatoqtlok jew ħadd ħaxnek. Jew tagħmlu int, tagħmilhom int id-dar. Idealment tagħmlu inti jekk għandek pereżempju dawn l-energy bars. Mhux hekk. Jekk tiżidilhom iċ-chia seeds, pereżempju almonds, cranberries, għasel, nafu li l-għasel bifiet sokkor. Pereżempju l-peanut butter, eżempju tajjeb, tagħmlu int. Eżatt. Ara, anka llum, pereżempju speċjalment fejn jitlu riċetti, l-intent jista' jkun ħabib tagħna, llum tiktiblu healthy recipes. Jekk tagħmlu fil-blender, tixtri l-karawett, jiġifieri tirrostjah ftit, tagħmlu fil-blender, jiġi peanut iż-żejt, tara ż-żejt joħroġ minn ġo fih. U jiġi peanut naturali. Żejt naturali. Ġo fih, jiġifieri kif qed tajt. Without added sugars, salts, anything. Alternattivi hemm kemm trid, min għandu l-ħin jista' jippreparahu, terġgħu tgħid illum anke hawn servizzi anke hawn Malta stess li waslulek ikel naturali d-dar, jiġifieri l-għażla hemm qiegħda wkoll. L-avokado, per eżempju. L-avokado tal-ġim. Dawk issa ħan nitkellmu fuq healthy fats. Għax hawn min jibża mill-darba tkellimna fuq l-olive oil.
għaw min jibża mill-olive oil, għaw min jibża mill-avokado, għax fija ammont sostanzjali ta' fets, imma dawn huma fets li l-ġisim għandu bżonn. Ekku, u ma tajbin għal-ġilda xara dwifer, għall-għada. Għal-musran, għall-organi tagħna. Għall-organi, ma xbħalek. Ġifiri anka għal-moħ. Il-moħ għandu bżonn xaħam tajjeb biex jifunzjona aħjar. U allura l-qofol ħajkun dan. Mela l-ewwel qed nieħdu parir minn nutritionist jew dietitian fuq il-pjan personali tagħna. Però biex anka nibdew b'mod prattiku, aħna ħan eliminaw mill-kabot fil-friġistana affarijiet li kemm jista' jkunu ma proċessati. Mela ħallu affarijiet li huma naturali. Semmu per eżempju ċertu frott, għax, again, ma sax nieħdu ħafna frott dulsima. Huwa zokkor minn kelli huwa naturali xorta huwa zokkor. Mela kemm nieħdu frott ukoll tkun ammont kontrollat. X'għandna noqdu attenti mill-frott, ġifier milli ma frott għandna noqdu. Iktar milli ma frotta mill-kwantità tal-frott, ġifieri da bil-Malti jien nista' ngħid isma' ħanieħu banana waħda għal mod tal-kelma, jew inkella ħanieħu 200 gramma dullieħ. Essaċ kważi tagħni l-istess ammont ta' zokkor biex inġiblek eżempju banali. Imma jekk imbagħad jiena ngħid orajt mela kont bravu ma ħaġ banana. Tajjeb, imma ħadd 400 gramma dullieħ, xorta saġerajt. Il-berries, fejtu l-berries huma tajbin ħafna. Huma tajbin ħafna. Bħal kollox ara, irridu niftakru di, illi l-frott qisu id-deżerta naturali. Xorta huwa naturali, però xorta huwa deżerta. Iġifieri noqogħdu attenti kemm nagħmlu minnu. U jrid ikun literalment di cherry on the cake. U ninvestu wkoll fis-superfood. Esattament, ġifiri, jekk qed nitkellmu fuq superfood qed insemmu l-bajt pereżempju, illi fih il-proteini, magħmul minn ħafna proteini. Flex seeds. Illi fih iż-żejt jista' jiġi mill-pjanti kif tajt inti mill-flex seed jew żejt taż-żebbuġa, jew żejt anka tal-ħut. Tajjeb. U dal-ikel jekk isib postu fil-pjan tagħna, laqqas hemm għalfejn li jkun mhux xi ħaġa riċida. Imma ngħid ara jiena fjakkajt, għandi l-għażla. Jew nieqaf x'imkien u mmur nieħu xi ħaġa ta' malaj proċessata, jew ngħid għandi naqra yogurt, għandi naqra lewsu f'kemm li ngħidlek għamilt snack nutrittiv. Grazzi ħafna Matteo. Grazzi lilkom. Grazzi anke lilkom it-telespettaturi, nispera li konna wkoll ta' benefiċċju għalikom u dejjem ibatulna jekk tixtiequ ninsaqsu lill-esperti tagħna fuq bejnietna Facebook page. Tlaqtina. Narak.